Beda xahar ta' konsultazzjoni pubblika u kampanja ta' informazzjoni dwar l-abbozzi fis-settur tal-ippjanar f'pajjiżna. Dan tħabbar f'konferenza indirizzata mill-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallia, il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg. Wara l-preżentazzjoni tal-abbozzi, issa qed isir din il-konsultazzjoni pubblika anke il-Gvern stqar li dawn l-abbozzi saru fl-aħjar interess nazzjonali. Wieħed jista' jaċċessa l-abbozzi u jieħu sehem fil-konsultazzjoni minn fuq is-sit www.konsultazzjoni.gov.mt fejn se jittella wkoll sommarju tal-emendi biex wieħed ikun iżjed infurmat u jagħmel is-sottomissjoni tiegħu aħjar. Però se jkollna wkoll kampanja edukattiva sabiex dak kollu li qegħdin toffri din ir-riforma ikun spjegat sew ħalli kull min qed jaħseb illi għandu xi feedback xi jagħti jifhem sew x'qed jgħidu dawn il-klawżoli imbagħad jagħti il-feedback tiegħu fuq dan is-sit li għadni kif semmejt. Din il-konsultazzjoni se ddum xahar sal-ħadd 7 ta' Settembru, però fil-frattemp se niltaqgħu wkoll ma' diversi għaqdiet, NGOs, għaqdiet li se niltaqgħu magħhom b'mod fiżiku sabiex fejn hemm bżonn nispjegaw u nirċievu anke l-feedback tagħhom. Dan kollu qed isir fl-isfond li Mallia se jkun qed imexxi sottokumitat maħtur mill-Prim Ministru li se jkun qed isegwi dan il-proċess. Dan is-sottokumitat se jkun kompost ukoll mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg, il-Ministri Owen Bonnici, Clint Camilleri, Miriam Dalli u Jonathan Attard u s-Segretarju Permanenti ewlieni Tony Sultana, is-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg li se jkun osservatur fil-Kumitat. Jessica Gallia se tkun is-segretarju tas-sottokumitat. Minn barra hekk intqal ukoll li s-sottomissjonijiet miġbura se jkunu kollha evalwati mingħajr distinzjoni mis-sottokumitat maħtur biex imbagħad l-emendi li għandhom isiru jiddaħħlu fl-abbozz il-ġdid li jiġi approvat mill-Kabinett u sussegwentament jibda l-proċess parlamentari b'mod normali. Il-Ministru Camilleri saħaq li għalkemm id-dettalji tal-abbozzi qegħdin jitresqu għall-konsultazzjoni, il-prinċipji komunikati fihom se jibqgħu hemmhekk. Prinċipju huma li ndaħħlu d-dixxiplina ċertezza l-kjarezza propju fil-liġijiet tal-ippjanar sabiex dak li jkun kemm minnu objector kif ukoll minnu l-applikant ikollu idea aħjar u sistema aktar ġusta ma' tnejn li huma il-prinċipji ser jibqgħu hemmhekk ser nibqgħu għaddejjin propju bix-xogħol fuqhom, però ftaħna wkoll konsultazzjoni pubblika sabiex jekk jeżistu u nefhem li hemm numru ta' klawżoli li hemm dibattitu fuqhom ikunu jistgħu jiġu ċarati anke emendati sabiex fl-aħħar mill-aħħar fit-tmiem ta' dan il-proċess ikollna liġi li propju tista' tmexxi l-ippjanar f'dan il-pajjiż għas-snin li ġejjin. Brabta ma' dan ikkumenta wkoll il-Prim Ministru Robert Abela li fuq il-medja soċjalist qal li l-Gvern wieħed riforma favur ippjanar sensibbli u responsabbli u dak li se jkun qed jagħmel il-Gvern immexxi minnu għas-serħan mill-moħħ u tranquillità tal-Maltin u l-Awċini.